Kull biċċaħarti hija storja minna n-nifisa. Hemm storja mill-latta restawru kol warajja. Kenna pittura, per eżempju, litteralment, frak minn mal-art. Li kważi niftakar inħares lejha nibki għax l-ewwel darba li mort litteralment skont naf li hemm il-pittura għadha mal-art. Is-sigriet ta' dak li jagħmel differenza bejn restawru ieħor u iktar ma taħdem iktar ma jkollok esperjenza, iktar inti ħatejnek biex tara kif ħataħdem. Żomm f'moħħok ir-rispett lejn l-oriġinalità tagħha, lejn l-artist, lejn l-istorja tagħha. Kif ukoll dik li tissejjaħ il-long term, li inti ħaddieħa din għall-ġenerazzjoni tal-futur. Iktar ma tkun fil-futur, iktar aħjar. Thank you.